Mal-500 bidwi diġà rreġistraw id-dwieli tagħhom. Dan f'eżerċizzju li jagħlaq fl-aħħar tax-xahar biex ikun hawn rendikont ta' dwieli f'pajjiżna. Dwar l-iskop wara dan l-eżerċizzju kellimna s-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes. Waħda biex inkunu nafu eżattament x'tip ta' kwalità ta' dwieli għandna, imma wkoll biex ngħinu anke fil-viżjoni tal-Gvern fejn irridu mmorru f'dan is-settur. Dan huwa settur li għandu potenzjal għaliex qiegħed jipproduċi prodott importanti għat-territorju ta' pajjiżna, imma biex inkomplu nespanduh mhux biss mal-konsumatur lokali, imma anke mat-turisti li jiġu pajjiżna wkoll. Dan intqal waqt żjara f'Maria Rosa Wine Estate għall-okkażjoni tal-vendemmja, iż-żmien li fih jinġabar l-għeneb u jibda l-proċess tal-produzzjoni tal-inbit. Proċess li f'din il-boutique winery ta' 55 tomna li tipproduċi mal-20,000 fl-ixkun fis-sena se jibda fil-jiem li ġejjin. Joseph Walker spjegalna kif dan kollu beda fl-2004 u l-ewwel vendemmja saret fl-2008. U minn dak iż-żmien l-hawn saħansitra rebħu kompetizzjoni tal-Cabernet Sauvignon. Għawek namlu tliet kwalitajiet għandna tliet kwalitajiet ta' għeneb li huma s-sira Cabernet Sauvignon u s-sira Cuzan li huwa dak li huwa Nero d'Avola. U interessanti wkoll li hawnhekk aħna mill-lemba ħamra namlu imbejt abjad li naħseb sa fejna fina l-unika winery li hawn Malta li tagħmel dal-proċess. Fi żjara tiegħu is-Segretarju Parlamentari Galdes kien spjegat lilu l-proċess biex isir l-inbit u l-istorja ta' dan il-post u minnaħa tiegħu innota l-użu tajjeb tal-ispazju, bini maqsum fuq żewġ sulari biex ma tittieħidx art ODZ bla bżonn. Fl-aħħar nett Galdes ikkonkluda li minkejja l-limitazzjonijiet pajjiżna qed jipproduċi inbit ta' kwalità għolja li ħabba ta' sew ma' dak ta' barra. Element importanti sabiex l-inbit Malti jibqa' b'saħħtu fis-swieq minkejja l-kompetizzjoni.